Il-ġimgħa, is-2:30 ta' wara nofsinhar, fuq it-tsontir tal-Knisja ta' San Giuseppe l-Msida, il-ħbieb u l-qraba ta' żagħżugħa rawa tasal għall-funeral tagħha. Li din il-mewt ġiet tal-arrieda u ħasdet lil kulħadd għamet tiegħu wkoll iċ-ċelebrant li matul l-omelija tkellem dwar is-sens tal-ħajja. Fem l-uġieħ tal-iktar nies qrib ta' Margaret li fi kliemu qegħdin jgħixu ħolma li jixtiequ jqumu minnha. Imma qal ukoll li l-akbar rigal għal dawk li jgħixu tajjeb u li jiltaqgħu malla u li mhux it-tul tal-ħajja li huwa l-importanti għaliex f'ħajja qasira wieħed xorta jista' jilħaq il-milja tiegħu. Apparti l-ħbieb u l-qraba, imdawrin mal-Knisja fi gruppi żgħar setgħu jintarfu wkoll ħafna avukati li ħadmu ma' Margaret f'idejhom il-programm tal-funeral tagħha bir-ritratt tal-kollega tagħhom li bsat toga tal-gradwazzjoni. Spikkaw l-aktar iż-żewġ bniet żgħar ta' Margaret li b'sens ta' dmir telgħu fuq il-banketti u qraw l-ewwel qari u s-salm responsorjali. Ftit wara għamlu wkoll it-talb tal-fidili. Talbu lill-Alla li jtihom il-grazzja li jikbru bil-mod li xtaqet ommhom, l-omm li mhu ser jinsew qatt. Dwar Margaret mifsud nerġgħu nisimgħu hekk kif tiżviluppa l-investigazzjoni dwar it-tmiem ta' ħajjitha. Iżda kif qalulna qraba tagħha llum, il-memorja tagħha li ser iżommu għal dejjem ser tkun tal-ħajja tagħha ta' suċċess, mara serja u riservata, l-omm li ħadmet u ħabbet lil uliedha lil dik il-ħabiba li minn għandha ma raw xejn għajr ġid.